Jiena Alan Qasa, għandi 26 sena u noqgħod ir-Rabba ta' Għawdex, sewa taċ-Ċawla. U bdejt din l-imħabba lejn il-missjoni tmur lura lejn l-2012 fejn tlajt bħala volontier ma' grupp minn Malta l-missju li mort naħdem għal xahar ġewwa il-Ghana. Minn hemmhekk l-imħabba lejn il-missjoni baqgħet ġalbi u lura f'2014 jiena u ħabib tiegħi Andrew Camilleri iddeċidejna li nitilqu mix-xogħol għal sena, nitilqu minn Għawdex għal sewa 10 months u għamilna esperjenza ta' volontarjat ġewwa l-Afrika tal-Lvant fejn bdejna mill-Kenja, għamilna xi xogħol il-Kenja, xi xogħol Tanzania, xogħol volontarjat ġo Zambja, mid-Zambja nżilna l-Malawi, għamilna xahar u nofs ieħor u mill-Malawi rġajna tlajna l-Kenja. Minn hemmhekk jiena u Andrew ġejna bil-idea li nibdew organizzazzjoni żgħira u semmejniha Join Hands for Africa li din l-organizzazzjoni taħdem s'issa ġol Kenja kif ukoll ġo Zambja fuq proġetti ta' edukazzjoni bażikament fejn ġol Kenja lura f'2014 konna qegħdin naħdmu ġo skola partikolari u ġo din l-iskola kien hemm il-bżonn li jiżdiedu il-kodba l-istudenti għaliex l-istudenti kienu qed jaqsmu ktieb bejn 6 studenti u bl-għajnuna tal-Maltin. Li għenuna meta konna hemmhekk xtrajna ammont ta' kodba għal din l-iskola u bdejna librerija żgħira fejn naqqasna 4 studenti qed jużaw ktieb wieħed minn 6. Il-ħidma tagħna ġo din l-iskola l-Kenja komplet għaddejja fejn lura s-sena l-oħra is-sajf tal-2017 tellajna l-ewwel grupp ta' volontiera magħna, tlajna nagħmlu esperjenza ta' xahar u ftit jien u Andrew u wara tipo xi ġimagħtejn ingħaqdu magħna 6 volontiera li huma ħbib tagħna u llum il-ġurnata tbaqa' minn dawn il-volontiera li qed jgħinuna fl-organization li tlajna bil-ħsieb bl-idea li nibnu dormitorju għal din l-iskola u bl-għajnuna tal-poplu Malti irnexxielna niġbru around 14,000 qabel ma tlaqna, 14,000 euros u bdejna il-proġett. Meta tlaqna minn hemmhekk xi spiċċalna żmien ġejna lura Malta, però xorta bqajna naħdmu billi niġbru xi donations u nibagħtu lejn il-Kenja u llum il-ġurnata d-dormitorju huwa miftuħ, id-dormitorju qed jaħdem, però baqa' xi ħaġa żgħira x'niġbru around 900 euros li biex nirranġaw id-dawl nirranġaw l-aħħar ftit ġodda d-dormitorju biex jiġu fully operational. Il-ħsieb l-organization ovvjament għadha għaddejja tagħna għandna xi xogħol iż-Zambja proġett partikolari li jismu Women Empowerment Program fejn qed nagħtu aktar edukazzjoni lill-tfajliet li ħirġin mill-iskola biex jiftħu aktar l-opportunitajiet tagħhom għall-futur. U fl-istess ħin jiena se kalla jrid fix-xitwa ser nitla' il-Kenja fejn dal-qassis Father Thomas li konna qegħdin naħdmu miegħu fl-Orgorju fejn bdejna l-librerija kif ukoll id-dormitorju mexa għal posti oħra Lunga u f'dan il-post ser għandu idejat kbar ta' education fejn għandu idejat ta' skola, etc. U kalla jrid din ix-xitwa ser immorru nibdew naħdmu fuq dawn il-proġetti l-ġodda ġol Kenja. Minn hawnhekk jiena nixtieq nirringrazzja lil kull min orjena support, mhux lilna biss kull organizzazzjoni li qed taħdem fil-missjoni u min jixtieq jingħaqad magħna kemm jistaqsi fuq esperjenza ta' volontarjat kif ukoll jixtieq jagħti s-support tiegħu jista' jfittixna fuq Facebook fej il-Facebook page tagħna jisimha Join Hands for Africa u hemmhekk isib id-dettalji tal-esperjenzi tagħna ġewwa l-Afrika kif ukoll jista' jiġi f'kuntatt magħna. Grazzi.